Proposti tal-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem għal bidliet fil-liġi tax-xogħol jafu ikunu kontroversjali. Fil-fatt ma kienx għadda nofstanar mitħabbira ta' dawn il-proposti li l-General Workers Union ma reaġixxietx bl-aħrax. Fost oħrajn, l-MEA qalet li l-ħaddiema m'għandhomx jitħallsu l-benefiċċju tal-mard jekk ikunu huma stess li kkawżaw il-kundizzjoni tal-mard. Dan bħal meta jkunu xorbu żejjed jew inkella spiċċaw maħruqa minħabba x-xemx. Dwar dan, is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union, Tony Zarb, qal li meta ħaddiem ikun iċċertifikat li mhux f'kundizzjoni li jmur għax-xogħol minn tabib, dan għandu jkun meqjus bħala sick leave bi ħlas f'kull ċirkustanza. Staqsa jekk hu se jintuża l-istess argument tas-sokor għal min ikollu kanċer fil-pulmun kawża tat-tipib. L-MEA qalet ukoll li fil-liġi hemm nieqsa d-definizzjoni ta' kull min hu membru tal-union. Għalihom dan għandu jkun ħaddiem li jħallas il-miżata b'mod regolari. Il-General Workers Union qalet li f'każijiet fejn min iħaddem idum ma jibgħat lill-union il-miżata tal-membri, il-ħaddiema kwestjoni m'għandhomx jiġu meqjusin li mhumiex membri tal-union għaliex il-ħlas tagħhom ma jkun sar fil-ħin u fuq bażi regolari. Il-President Arthur Muscat u d-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni ta' min ħaddem, Joe Farrugia, qalu wkoll li min ħaddem għandu jingħata avviż minn 3 ijiem qabel mal-unions jieħdu azzjoni ta' strajk. L-Assoċjazzjoni żdettajt li min ħaddem għandu jingħata l-awtorità li tnaqsu l-pagi f'ċertu ċirkustanzi bħal meta ħaddiema ma jaħdmux in-notice jew meta mara ma taħdimx is-6 xhur wara li tidħol mill-lif tal-maternità. Iżda għal-General Workers Union dan għandu jsir biss bl-awtorizzazzjoni tad-Direttur tal-Impjiegi u Relazzjonijiet Industrijali. Il-proposti tal-MEA kienu preżentati lill-MCESD għad-diskussjoni u Tony Zarb wissa lill-MEA u lill-Gvern biex ma jmexxux il-qudiem dawn il-proposti biex ikun evitat inkwiet industrijali li ma jkun ta' ġid għal ħadd.